L-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi l-ERA approvat applikazzjoni għal faċilità ġdida ta' trattament ta' prodotti sekondarji bilan li minflok jintrema l-iskart ġenerat mill-industrija tal-akwakultura jerġa' jintuża. Din il-faċilità l-ewwel xorta tagħha f'Malta se ssir f'Ħalfar u se tnaqqas l-iskart tal-fish farms li jintrema fil-baħar. Madankollu minkejja li se tkun faċilità attiva l-opera tagħha mhux se jniġġes il-baħar. Natalie Ellul li hija manager fit-taqsima tal-permessi fih dan l-ERA spjegat li l-faċilità se tkun qed titratta l-iskart ġenerat mill-postijiet fejn jitkabbar it-tonn u wara li dan jinġabar mill-baħar jittieħed fil-faċilità biex jiġi trattat. Bażikament it-treatment jinkludi illi dan il-materjal jiġi mfarrak u jiġi msaħħan biex tipproduċi il-fish meal u l-fish oil. Mbagħad dawn ħajintużaw bħala prodotti biex isir ikel tal-annimali kemm lokalment u kemm barra minn Malta. Din il-faċilità se tkun qed taħdem b'mod staġjonali, eżatt kif joperaw il-faċilitajiet fejn jitkabbar il-ħut. Rigward is-sostenibilità ambjentali li ġib magħha din il-faċilità, Natalie Ellul kienet ċara fi kliema li din il-faċilità tħaddan il-kunċett tal-ekonomija ċirkulari. Dan il-kunċett naħseb qed jidħol b'mod eżemplari ħafna f'din il-faċilità. Għax inti fil-waqt li qabel kellek riżorsa li qed tarmija, issa din ir-riżorsa qed terġa' tiġi użata u minnha qed tagħmel prodott. Ġifieri dak huwa kollu l-kunċett ta' ekonomija ċirkolari.